Muża, il-Mużew Nazzjonali tal-Arti tal-Komunità, ippreżenta l-viżjoni u l-missjoni mġedda tiegħu waqt żjara presidenzjali bħala parti mill-programm tal-eluq tat-tieni edizzjoni tal-Malta Biennale. L-avveniment sar fil-preżenza tal-eċċellenza tagħha l-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono u marka dak li l-mużew iddeskriva bħala bidu ta' kapitlu ġdid tal-identità u l-irwol tiegħu fis-soċjetà Maltija. Il-viżjoni l-ġdida ta' Muża tpoġġi lil pubbliku fil-qalba tal-esperjenza kulturali b'enfasi fuq aċċessibilità, inklusività u parteċipazzjoni usa. Il-mużew saħaq illi qed issir spazju aktar dinamiku li mhux biss jesebixxi l-arti iżda jrawhem ukoll dialogu u involviment attiv mal-komunità. Waqt iżjara l-President daret mal-galleriji permanenti illi għadhom kif ġew rinnovati li introduċa vjaġġ kronoloġiku u aktar kontemporanju fl-istorja tal-arti Maltija. Il-proġett jinkludi wkoll spazji ġodda għal wirjiet temporani u attivitajiet kulturali li huma aċċessibbli mingħajr ħlas bil-għan li saħħu l-ftuħ tal-mużew għall pubbliku. Min jimxi minn daswali kif ġew irranġati issa għandu esperjenza tal-arti kif żviluppat f'pajjiżna. Hemm l-influenzi li kellna, imma interessanti li meta inti tibda tidħol lejn l-1800 l-1900 hemmhekk bdejna nkunu konxji li qisna rridu nibdew niżviluppaw artilji tagħna. Minnaħa tiegħu ċ-Chairman ta' Heritage Malta u President tal-Malta Biennale 2026, Mario Kutajjar, qal li l-muża ma jistax jiġi mifrut mill-komunità u li l-mużew irid jibqa' jtejjeb il-mod kif jilħaq udjenzi ġodda biex jibqa' relevanti. Huwa deskriva l-Malta Biennale bħala katalista dialogu bejn il-ġenerazzjonijiet u strument importanti fit-trasformazzjoni kulturali tal-mużew. Mal-muża hija wkoll il-legat tal-Biennale, ġifieri meta qed nitkellmu fuq il-Biennale, l-eluq tal-Biennale, se jħalli warajh legat li se tkun qed taraħ fil-muża. Il-Biennale huwa l-ħolqa bejn il-ġenerazzjonijiet.